Musa nħallu lil ħadd waħdu, hekk iddikjara l-Prim Ministru Robert Abela mal-ġurnalisti l-erba' wara nofsinhar meta kien qed jitkellem dwar il-maltemp qalil li laqat lil pajjiżna fl-aħħar sigħat u ħalla ħerba sieħa f'diversi nħawi. Naturalment hemm konna gvern li kull meta l-pajjiż ġie rinfaċċat kontingenza kienx pandemija dak li nqala warajja kriżi tal-inflazzjoni, kriżi tal-enerġija, dejjem adottajna prinċipju wieħed dak li ma nħallu lil ħadd waħdu. Hawnhekk il-Prim Ministru semma kif il-Gvern mhux se jħalli waħedhom lanqas lil dawk l-għajxin tagħhom ta' kuljum ġie affettwat ħażin mill-maltemp fosthom il-bdiewa, ir-raħħala u s-sajjieda fejn bħalissa wkoll hemm skema miftuħa biex dawn jingħataw kumpens xieraq u tenna kif bħalissa għaddejja evalwazzjoni wiesa tal-ħsarat li saru u għax l-ekonomija b'saħħitha tal-pajjiż tippermetti allura l-Istat mill-ġdid jista' jgħin. Ġala darba l-ekonomija tagħna tippermetti li bil-ħolqien ta' tanġit nistgħu dak il-ġid komuni li nħoloq nużaw f'ċirkostanzi bħal dawn ukoll u anke naraw jekk hemmx fondi Ewropej li huma disponibbli biex verament ikunu ta' assistenza f'mument fejn il-bniedem ikollu l-aktar bżonn. Dr. Abela irringrazzja partikolarment lil forzi tal-ordni għall-ħidma tagħhom kif ukoll id-Dipartiment tat-Tintif u l-Manutenzjoni u d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li għaddejjin b'ħidma bl-għafqien. Sattant, il-Prim Ministru qal ukoll li tlaqqalu la forum tal-Amministrazzjoni Pubblika fejn ġew diskussi il-prioritajiet għall-effetti taċ-ċiklun Harry li laqat lil pajjiżna. F'dan il-forum immexxi mill-kap ta' ċivil Tony Sultana attendew is-segretarji permanenti ta' kull ministeru u ġie mtenni l-ewwel priorità f'dan l-istadju li jitneħħu fejn hu possibbli il-perikli kollha li ġabet magħha il-qilla tal-maltemp kif ukoll li jsir tintif ġenerali kullimkien intqal li wara li jitneħħa kull periklu l-amministrazzjoni se tevalwa u tappoġġja lil kull min intlaqa b'xi mod negattiv mill-maltemp u lil min sofra mill-ħsarat.